Il-bużaq hija ħuta żgħira li bħalissa għaddejja minn proġett ta' konservazzjoni. Sa ftit snin ilu din il-ħuta kienet friskjur tisparixxi minħabba tniġis tal-baħar taż-żoni fejn kienet tinġabar fosthom is-Salini, Marsa Xlokk u Marsa Skala u għal xi snin hekk ġara. Iżda issa wara sena ta' proċess ta' konservazzjoni din il-ħuta qed terġa' tiżdied fin-numri. Ray Caruana, uffiċjal tal-akwakultura li qed jieħu ħsieb din il-proċess, saħaq li tul din l-ewwel sena kien hemm progress u li kollox miexi kif pjanat. Dawn ibidu minn April sa l-aħħar ta' Awwissu Settembru. Peress li l-baħar kien daqsxejn kiesaħ dis-sena baqgħu daqsxejn iktar tard biex jibdew ibidu, missa jidher illi qegħdin ibidu mhux ħażin u badna anka niġbru l-bajt regolari. Qegħdin nieħdu ħafna prekawzjonijiet biex ma nħaltux il-ħut ma' xulxin minħabba li dawn huma ġenetikament distinti minn xulxin. Il-ħut qed jinġabru ftit biex ma tintilifx il-ġenetika tal-ħuta. Fil-fatt ġenerazzjoni qed tkun miġbura kull sentejn. Minkejja ċ-ċokon tagħha ħafna jsostnu li l-bużaq għandha ssir il-ħuta nazzjonali ta' Malta. Diġà qisu hawn il-perception min-nies, il-perċezzjoni min-nies, illi jekk għandu jkun hawn ħuta nazzjonali Malta, din għandha tkun. Għaliex hija ħuta li hija speċjali għalina, ħuta speċjali għaliex ma tantx tinstab, għaw Malta m'għandniex ambjenti fejn din tinstab wisq, barra minn hekk hija endemika għall-Mediterran u l-popolazzjonijiet Maltin huma endemiċi għal Malta. Apparti dan il-proċess ta' konservazzjoni, in-Nature Trust għaddejja b'kampanja ta' ħarsien u edukazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdes li kien preżenti għat-tnedija tal-proġett saħaq li l-Gvern biħsibu jħalli marka f'dan il-qasam filwaqt li awgura li permezz tal-faċilitajiet moderni dan il-proġett ikun ta' suċċess.